F'dikjarazzjoni ċara quddiem dak li seħħ, il-Prim Ministru Joseph Muscat għal hu ma marx jistaħba imma mar quddiem id-dinja kollha jiddefendi lil pajjiżna. Pass li stqar li jagħmlu b'serenità għaliex iħares fejn iħares għandu tim wieħed maqut u ta' fiduċja warajh. Ngħid lil pajjiż illi li ħassibuni dik l-ispalla illi fuqha tistgħu isserħu. Dik l-ispalla illi fuqha intom tistgħu tafdaw li dan il-pajjiż jibqa' miex il-qudiem. Mixja l-qudiem li tista' ssir biss id-fit mal-poplu Malti Wawċi. Dan it-tim jinkludi ħafna u ħafna nies, jinkludi l-poplu Malti Wawċi ta' rida tajba li qiegħed pon wieħed li ma jħallix li ssir ħsara lil pajjiżna li jħobb lil pajjiżna. Joseph Muscat qal li bl-attitudni tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni qed jerġa' jaqa' fl-iżball illi minn għalih li l-poplu japprezza lil min imur ixewwex u jpinġi stampa mhux realistika ta' pajjiżna. Huwa refera għal każ fil-qorti din il-ġimgħa fejn xi ħadd akkużat bit-traffikar ta' droga inħeles wara sensiela ta' żbalji. Każ li dwaru l-Prim Ministru qal li mhux lest jiftaħ l-attakk fuq l-istituzzjonijiet anke jekk sar taħt amministrazzjoni preċedenti u ħadd ma tkellem dwaru. Aħna l-istituzzjonijiet nikkritikawhom li n-nies ma nkissruhomx l-istituzzjonijiet u mbagħad nibnuhom, naraw nistgħu dejjem nibnu fuqhom. Din hija d-differenza li l-poplu ħajara u ħajkompli jara bejnietna. Żied jgħid li l-Gvern lest jiddiskuti mingħajr kundizzjonijiet fuq dak kollu li huwa meħtieġ, iżda jittama li jkun hemm proposti maqbula mill-Oppożizzjoni anke dwar il-bidla meħtieġa fil-Kostituzzjoni. Il-Prim Ministru temm messaġġ ta' kuraġġ għal li ġej. Dan il-poplu ħajkollu żminijiet ferm aħjar li nagħmel kuraġġ lil kull familja, lil kull negozju. U ngħidilkom iva, ir-rota ekonomika ħatkompli ddur, ħatkompli mixja, ħajkompli jiġi l-ġid, ħankomplu noħolqu x-xogħol, ħankomplu noħolqu l-postijiet tax-xogħol. Malta ħatkun aħjar, Malta ħatkompli mixja l qudiem u Malta ħallestuha għal ġenerazzjoni li jmiss. Nirringrazzjakom.